29 ta' Awwissu, il-martirju ta' San Ġwan il-Battista. San Ġwan il-Battista twieled f'Ajn Karin, ħdejn Ġerusalemm. Missieru kien Zakkarija Assis f'Ġerusalem. Ommu kienet Eliżabetta, kuġina tal-Verġni Marija. Sakemm kellu madwar 30 sena, għex bħala eremita fid-deżert tal-Ġudea. Imbagħad ħareġ jippriedka matul ix-xtut tal-Ġordan u jtenni, indmu għax is-saltna tas-Smewwiet waslet. Mattew kapitlu 3 vers 2. Ħafna nies kienu jmorru jisimgħuh, li wara uħud minnhom saru dixxipli ta' Ġesu. Kellu l-unur kbir li jgħammet lil Ġesu u jurih lin-nies bħala il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ġwanni kien ikkundanna iż-żwieġ ta' Erodi Antipa ma' Erodja li kienet il-mara ta' ħuh. Fuq hekk Erodi arrestah u tefgħu il-ħabs. Iżda Erodja ma kienx kuntenta b'hekk, kienet tfittex li toqtlu. Ġiet għax-xoqqa f'moxta meta Erodi f'jum eluq sninu għamel ikla li għaliha stieden il-kbarat tal-pajjiż u bint Erodja, Salome, tant oġbitu bis-sifna li għamlet qudiemu li ħalfilha li kien lest jagħtiha kull ma titolbu imqar nofs is-saltna. Imġela minn omma it-tfajla tal-qaltlu għatini issa stess ras Ġwanni il-Battista fuq platt. Mattew kapitlu 14 vers 8. Erodi sewwet qalbu għal din it-talba, iżda biex ma jiksirx kemmtu quddiem il-mistednin bagħat soldat biex iwettaq dak li xtaqet it-tfajla. Il-mewt ta' San Ġwan ġrat madwar sena qabel dik tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Li kellek tinserta tara lil min qed jixrob minn tazza li fiha l-velenu. Kont waqfu tgħidlu? Jekk ma tgħidlux, jista' jkun li int tkun responsabbli tal-mewt tiegħu? Forsi din nistgħu insejħula dnub tal-ommissjoni, ġifieri dnub fejn wieħed jibqa' lura milli jagħmel dak li kellu jagħmel. Propju dan u dak li l-insara huma imsejħa biex jagħmlu. Qed ngħixu f'dinja tossika u mimlija b'ħafna affarijiet li għandhom is-seta li javvalenaw lin-nies spiritwalment u aħna għandna r-responsabbiltà li niftħu għajnejn dawk li qed jixorbu dan il-valenu. Dan hu dak li jagħmel il-qaddis tal-lum Ġwanni il-Battista li fil-waqt li f'Ġunju iċċelebrajna l-festa tat-twelid tiegħu fid-dinja, illum qed niċċelebraw it-twelid tiegħu fis-sema. Qed infakru u nonoraw il-kuraġġ li wera fil-martirju, propju għax fetaħ għajnejn Erodi u qallu li kien qed jixrob il-valenu bir-relazzjoni immorali li kien qed jgħix. Kien għalhekk li Erodi arrestaħ u tefgħu fil-ħabs. Mhux faċli li wieħed ikun lejali lejn il-verità u jxandara lill-oħrajn. Id-dinja llum tgħidilna kollox relattiv. Int għandek il-verità tiegħek u jien għandi tiegħi. Imma jekk xi ħadd jgħidlek hekk, staqsih mistoqsija sempliċi. Kif taf li l-verità? Kulħadd fih innifsu għandu kuxjenza li jekk tkun iffurmata tajjeb, taraf tagħżel bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn il-verità u l-gideb. Mingħajr dawn il-moralitajiet kulħadd ikun friskju li jixrob il-valenu. Nistgħu ngħidu li Ġwanni il-Battista kien qed jimponi t-twemmin u l-morali tiegħu fuq l-oħrajn? Le, kien qed jgħid il-verità. U r-raġuni kienet biex jgħin lir-re jevita l-valenu li kien qed joqtlu, dak li aħna nsejħulu d-dnub. Il-fidi nisranija hija dejjem personali imma qatt privata. Għalhekk dawk li jippruvaw iġibu fix-xejn ir-reliġjon tagħna billi jgħidu li hi biss set ta' opinjonijiet li wieħed jista' jsegwi fil-ħajja personali tiegħu, imma li għandu jżomm siket dwarhom fil-pubbliku dejjem ifallu.
Isek qed titlob lir-raġel miżżewweġ iġib ruħu ta' raġel mhux miżżewweġ meta jkun fil-pubbliku. Għalhekk, kull wieħed u waħda minna imsejħa biex ikollna l-istess kuraġġ ta' Ġwanni l-Battista u nibqgħu nżommu sod mal-verità li hi Kristu nnifsu li qal jien il-verità. Ġwanni kapitlu 14 vers 6. Jeħtieġ li nitolbu bil-qalb lill-Ispirtu Santu biex jagħtina l-virtujiet tal-kuraġġ u l-qawwa biex jirnexxielna nagħmlu dan. Ħadd minna ma jista' jirrepeti l-missjoni li kellu San Ġwanni l-Battista. Dana kollu aħna lkoll imsejħin biex inkunu xhieda ta' Kristu. Ix'inhi l-pożizzjoni tagħna. Bħala nsara rridu nagħtu xhieda għal Kristu. Nagħmlu hekk bi kliemna, bil-mod kif inġibu ruħna, bl-eżempji li nagħtu fid-dar, fuq il-post tax-xogħol u kull fejn inkunu. San Ġwann itlob għalina llum biex fi żminietna wkoll ikollna l-istess kuraġġ li kellek int, għaliex hu importanti immens li minn barra ħajja nisranija tajba aħna ma nżommux siekta quddiem l-immoralità li qed tavvalenana. U int, kemm qed tkun tassew xhud ta' Kristu bil-mod kif tgħix il-ħajja nisranija tiegħek? Talba, o Alla, int trid li San Ġwanni l-Battista ikun il-prekursur ta' ibnek, mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma hu sofra il-martirju għall-verità u għall-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissiltu bil-qawwa biex niddefendu it-tagħlim tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.